imħabba għal fotografija li bdiet 70 sena ilu. Il-Kardinal Prospero Grech, b'koordinazzjoni mal-President ta' Malta George Vella fil-Palazz tal-President stess, qed itella esibizzjoni ta' ritratti li tul dawn l-aħħar 70 sena. Tkellimna ma' Monsignor Grech u l-President ta' Malta dwar dan. Speċjali għalija għaliex kienet darba, kont għamil darba werja Ruma, u propju ukoll kienu sponsorjawa l-ambasċata. Imma hawnhekk naturalment għaliex sija il-Palazz tal-President unur speċjali, imma anke għandha skop karitattiv għal Chest Fund, allura almenu nkun kontribwejt xi ħaġa li dejjem ħabbejta Chest Fund. Hija okkażjoni unika li l-uniku kardinal li għandna li ilu ma jkollha Malta da snin kollha. Skoprejna li huwa anki fotografu professjonali u ddeċieda li jaqsam magħna l-ritratti tiegħu anki bl-iskop li jekk hemm darba jinbijaw li jidħol flus imorru l-Committee Chest Fund. Il-President George Vella kellu kliem ta' tifħir fil-konfront tal-Monsinjur. Meta wieħed jara l-kapaċitajiet tiegħu jinduna li barra il-kapaċità akademiċi kbar u l-karriera kbira li għamel, għandu anki dan il-ħobi li huwa wara kollox xi ħaġa li meta jarhom jirriflettu il-mod kif jara d-dinja u minn wara l-lenti. 32 ritratt li il-pubbliku jista' jgawdi tul il-ġimgħatej li ġejjin u anke jixtri bil-fondi kollha jmorru bris il-Malta Community Chest Fund Foundation.